Bistennija għar-ritorn tal-festi ċelebrati bil-mod tradizzjonali kif konna mdorrijin bih qabel il-pandemija, matul ix-xhur sajfin l-istazzjonijiet One se joffru diversi xandiriet iddedikati għal-festi. Ix-xandiriet se jsiru fuq it-televiżjoni, ir-radju kif ukoll is-sit one.com.mt. L-iskeda tas-sajf fuq it-televiżjoni se tinkludi l-programm Mill-Festa. Dan il-programm se jkollu intervisti esklusivi minn diversi bliet urħula madwar il-pajjiż kif ukoll diversi xandiriet diretti li jvarjaw minn funzjonijiet esterni organizzati mill-kumitati rispettivi sa funzjonijiet fil-knejjes. Il-programm Mill-Festa se jibda minn ħażebbuġ bil-festa dedikata lil San Filep li tiġi ċelebrata nhar 12 ta' Ġunju. Il-programmi mistennija jsiru kull nhar ta' ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija u se jibqgħu jżuru l-lokalitajiet tul is-sajf kollu sa Settembru. Barra minn hekk b'inizjattiva ġdida ta' dan l-istazzjon flimkien mal-kmamar tan-nar fil-lokalitajiet, is-sit one.com.mt u l-mezzi soċjali tal-istazzjon se jxandru l-ispettakli tan-nar tal-ajru. Dawn ix-xandiriet diretti mistennija jibdew mill-festa ta' San Giuseppe li tiġi ċelebrata f'Ħalaxa. Il-wirja piroteknika se ssir mill-kumpless tan-nar San Giuseppe fi ħna l-laqda mużikali San Giuseppe nhar is-Sibt 4 ta' Ġunju. Is-segretarju tal-laqda mużikali San Giuseppe, Frankie Zammit, qasammana dettalji dwar x'mistennija jaraw id-dilettanti tan-nar minn din il-lokalità f'waħda mill-ewwel festi tas-sajf. Il-kamra tan-nar tagħna ta' San Giuseppe ta' Ħalaxa ser tkun qed terġa' tella l-ispettaklu Flames of Fire fejn ħajkun hemm fost oħrajn nar sinkronizzat mal-mużika, murtali tradizzjonali Maltin u anke ħarqa sabiħa ta' nar tal-art. B'hekk permezz ta' dawn ix-xandiriet li se jolqtu kull aspett tal-festa tradizzjonali Maltija, l-istazzjonijiet One se jaċċertaw li waslu l-esperjenza tradizzjonali fid-djar tal-Maltin u l-għawxin kollha.